tisma' talba tiegħi, ħatini widen li tolbok bil-ħnina, weġibni minħabba l-fedeltà u l-ġustizzja tiegħek. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħek, u fik nittama, għax inti l-ken tiegħek, u ruħi bilaċ għalik. Tikkondannax mulej għax ebda bniedem hu ġust quddiemek, għax l-għadu għamel għalija tefani taħt riġlek. Fidlhom xeħedni namar bħal min imut għal dejjem, ruħi tinfena minn ġewwa, qalbi titnieħed ġewwa fija. Għallimni nagħmel ir-rieda tiegħek għax inti Alla tiegħek, u fik jien nittama, għax inti l-ken tiegħek, u ruħi bilaċ għalik. Il-paċi miegħek lilek li se segwi dan il-programm. Nibdew billi nsejħu fostna it-Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Jien Sister Teresa Camilleri Soru Agostinjana bil-għajnuna tal-Alla rġajna ltqajna biex ngħaddu hekk flimkien din l-iskeda ġdida. Il-programm ġdid tagħna jinsemmejtu Tħallux qalbkom titħawwat. Frażi li ħarġet minn fom Kristu il-maħbub tagħna u li timla lilek u lili b'kuraġġ trement. U programmi bbażat kollu fuq l-iskrittura ġojjel ta' ktieb b'applikazzjoni għal ħajja tagħna. Sa jerġa' jlaqqana ma' diversi personaġġi bibliċi li flimkien magħhom naraw il-kuntrast enormi bejn il-kuraġġ u id-dnub ta' dawn in-nies kbar. Iva naraw id-djufija tagħhom, imbagħad ukoll il-kuraġġ enormi teoloġiku. Teoloġiku għaliex? Għax mhux kuraġġ ġej minnhom imma minn Alla. Ejjew eżis semmija flimkien magħhom niskopru li Alla hu verament imħabba li jista' jagħti lilek u lili wkoll dan l-istess kuraġġ. Għax Alla dejjem jażel nies fqar, nies dgħajfa kif sejrin naraw u jimlihom bil-kuraġġ tiegħu. Jekk int li qed tisma' tidra tqalleb l-iskrittura u ssir mitla tagħha tinduna li ma ssibx fiha mudelli ta' mġiba, ma ssibx prinċipji ta' kif wieħed jista' jgħix jew teoriji li Alla huwa tajjeb, li Alla huwa ħanin, etc. Imma x'issib? Issib storja ta' ħajja. Issib l-istejjer ta' nies konkreti. Għax Alla ma kiteb xejn, Alla ħadem fi-storja. Alla iva ħadem ma' nies konkreti. L-iskrittura ġojjel ta' ktieb edna ma twelieġ billi Alla bil-lejl nebbaħ lil xi ħadd u qalilhom ikdbu. Imma Alla ħadem fi-storja ma' nies konkreti nerġa' ngħid u huma mbagħad eventwalment wara ħafna żmien kidbu. U allura din l-istorja ta' dawn in-nies saret il-mera ta' kif Alla jaħdem. Saret mera ħalli jiena nkun nista' nifhem kif Alla jaħdem miegħi. Għax bħalma Alla ħadem ma' dawn in-nies bħalma sejrin naraw huma ħafna nies ta' demm u laħam. Huma mimlijin passjonijiet, bħalma jiena mimlija passjonijiet, bħalma inti mimlija passjonijiet. Hekk ukoll ħanaraw li Alla jista' jaħdem miegħi u miegħek. U bħalma Alla mexxa is-salvazzjoni ta' poplu sħiħ permezz ta' dawn in-nies, Alla iva jista' u jrid imexxi is-salvazzjoni ta' din il-ġenerazzjoni ukoll. Kif? Permezz tiegħek u tiegħi. U allura eżis semmija, importanti ħafna li jiena u int niskopru lil Alla li qiegħed jaħdem fostna. L-ewwel personaġġ bibliku li llum sejrin niltaqgħu magħha hija Ruth.
Ekku l-aħħar darba iltqajna ma' personaġġi bibliċi irġiel. Did-darba nistiednu xi personaġġi nisa wkoll. Il-ktib ta' Rut huwa qasir ħafna. Kull ma fih 4 faċċati, però huwa ktieb sabiħ immens. Fih insibu l-istorja ta' Rut, mara twajba minn Moab, art pagana. Meta Lot marret magħhom żewġa f'Betlehem. Hawn ħagrazzja magħha Boaz, raġel għani mill-familja ta' żewġa. Iżżewwiġha u minn nisilha tnissel David u fl-aħħar Ġesu Kristu. Ovvjament aħna se nirriflettu fuq ftit minnu. Interessanti wkoll li Rut tissemma fit-Testament il-Ġdid. Tissemma propju fil-Vanġelu ta' San Mattew, fl-ewwel kapitlu, propju fejn hemm l-antenati ta' Ġesu. Dina l-antenati ta' Ġesu meta ngħidu Abram nissel Iżak, Iżak nissel il-Ġakob u l-kumplament. Din hija silta li normalment naqbżuha, forsi ngħidu dawn l-ismijiet kollha buq min jafu. Però huwa interessanti ħafna li din il-ġenealoġija hija bbażata kważi kollha fuq l-irġiel. Bħalma tafu l-mara għal bniedem Bibliku hija inqas mir-raġel. Ekku interessanti li f'din il-ġenealoġija hemm msemmija 4 nisa barra Marija omna naturalment. U dawn l-4 nisa interessanti ħafna. Min huma? L-ewwel waħda hija Tamar, it-tieni Rahab, it-tielet waħda hija Rut u r-raba' waħda hija l-mara ta' Urija Betsabea. Tamar kienet prostituta. Rahab ukoll kienet prostituta. Rut kienet barranija, però ma jisimha ma hemm marbut ebda dnub. U l-aħħar waħda hi l-mara ta' Urija kienet adultera. Interessanti ħafna, propju li n-nisa li jażel Mattew huma kważi kollha nisa b'diżastru, nisa b'falliment. U dan diġà jagħtini n-nifs lili. Meta naqra dan jien ngħid ħallerwieħ. Allura jiena falliment, jiena diżastru, jiena li l-ħajja tiegħi hija propju hopeless kultant. Allura hemm tama għalija. Allura Ġesu Kristu jista' jitwielet ukoll minn ġofija bħalma twilet minn dawn in-nisa. Ġesu Kristu jista' jitwielet minn ġofija, x'gost, x'allegrija, x'aħbar sabiħa eżis semmija. Allura id-dnub m'għandux għalfejn ibeżżani. Allura n-nuqqas ta' progress fil-ħajja spiritwali m'għandux għalfejn iwerwirni. Allura djufija mhijiex disgrazzja, imma hija enessit, hija vokazzjoni. Weakness is not a disgrace. Weakness is a vocation. Allura hemm tama għalija. U jekk jiena għandi dawn id-dnubiet kollha mela minix maqtuha mill-istorja tas-salvazzjoni. Basta jiddispjaċini u nerġa' nirritorna lejn dan Alla, mimli tenerezza għalija u li ħin kollu jfesfisli f'widnejja u jgħidli tħallix qalbek titnikket, jiena qiegħed qribek. L-istorja ta' Tamar tistgħu tmorru taqrawha, issibuha Ġenesi kapitlu 38. Tamar kienet mara barranija li Ġuda żewwiġha lill-ibnu l-kbir Dan ġab ruħu ħażin ħafna. Miet, żewwiġha mbagħad lil Onan il-ħuwer, dan ukoll ġab ruħu ħażin magħha. Imbagħad Ġuda ma rridx iżewwiġha t-tielet tifel għax qal qed imutu kollha. Allura Tamar x'għamlet? Għamlet ħaġa orribli. Hija marret inżebet, libset ħażin ta' prostituta u qadet fit-triq u ġibdet lejha lil Ġuda, il-missier ġifieri l-irġiel tagħha. U minn din ir-relazzjoni twilet propju fares, ngħidu Ġuda nissel il-fares u lil Żeraħ minn Tamar. Nissel lil fares propju frott ta' dnub. L-istorja ta' Rahab mbagħad issibuha fil-ktieb ta' Ġoswe kapitlu 2 u kapitlu 6. L-istorja ta' Betsabea issibuha fit-tieni ktieb ta' Samwel kapitlu 11. Ek nissuġġerilkom li taqrawhom l-istejjer ta' dawn in-nisa jagħmlulna ħafna kuraġġ għal ħajjitna. Però eżis semmija dik li tinteressana lilna hija Rut.
ngħidu Boas nissel lill-Obed minn Rut il-barranija. Obed nissel il-Ġesse, Ġesse nissel is-Sultan David li minnu mbagħad ġie Ġesu. L-istorja ta' Rut hija storja sempliċi ħafna. F'dawn l-4 faċċati li semmejna għandna l-ewwel introduzzjoni fejn jippreżentalna il-personaġġi. Imbagħad jinqasam fit-2. L-ewwel parti hija Naomi, tmur lura, Betlehem. Imbagħad it-tieni parti hekk hemm kapitlu 2, 3 u 4 insibu l-istorja ta' kif Rut iżżewġet lil Boaz. Naqraw daqsxejn fil-qosor u mbagħad naraw hekk kif il-mulej jgħinni naqsama daqsxejn magħkom u nirriflettu fuq dak li jinebbaħna il-mulej. L-ewwel ħaġa jekk l-introduzzjoni hija interessanti. Jgħidilna hekk ara, kapitlu 1, vers 1 se naqra. Nieħu gost eżis semmijak min jista' jiftaħ il-Bibja u jsegwi miegħi. Fi żmien meta kienu jaħkmu l-imħalfin kien hemm il-aks fil-pajjiż. Ġewwa Betlehem kien hemm il-aks, sitwazzjoni ta' tbatija. Kien hemm raġel minn Betlehem. Betlehem għal bniedem Bibliku u veru dak li fil-fatt jgħid Mikeja hija l-iżgħar fost il-bliet ta' Ġuda, però li minnek qatt joħroġ is-sultan jgħidilna. Kien hemm raġel minn Betlehem ta' Ġuda li mar joqgħod fl-inħawi ta' Moab, emigra ġifieri dan, u martu u ż-żewġ uliedu. Emigraw il-familja kollha. Ir-raġel kien jismu Elimelek. Elimelek ifisser l-Alla tiegħi huwa re, my God is a king. Martu Naomi tfisser is-sabiħa. U ż-żewġ uliedu Maħlon ifisser marit u Kiljon ifisser tbatija. Marru joqogħdu fl-inħawi ta' Moab. Però anki hemmhekk meta huma emigraw ġiet disgrazzja fuq l-oħra. L-ewwel disgrazzja kellhom jemigraw. Imbagħad ġara li miet Elimelek, ir-raġel ta' Naomi, u baqgħu hi u ż-żewġ ulieda. Dawn kibru u ħadu n-nisa tagħhom 2 minn Moab, sintendi ġvera kienu jgħixu hemmhekk u ħadu 2 Moabin. Waħda jisimha Orfa, dik li dawret dara, sal-qudiem naraw għaliex, u l-oħra Rut, il-ħabiba. U għadu hemm għal xi 10 snin. Però disgrazzja oħra, mietu ż-żewġ tirġiel, Maħlon u Kiljon. U Naomi allura issa baqgħet weħeda mingħajr żewġa u ż-żewġ ulieda. Din l-introduzzjoni eżis semija hija interessanti ħafna. Għaliex? Għaliex hawnhekk għandna normalità kbira. Għandna nies normali, storja normali li smajna ħafna bħala postijiet normali. Għaliex hija importanti? Għaliex jiena dak li dejjem ippruvajt infehmkom għall-inqas huwa li Alla jinqeda dejjem b'nies normali, bistejjer normali, postijiet normali biex imexxi is-salvazzjoni. Alla eżis semmija ma jinqedix b'nies super, ma jinqedix b'stejjer straordinarji, ma jinqedix postijiet tad-dinja l-oħra, ma jinqeda kif edna b'nies normali bħalkom u bħali. Bistejjer normali bħal tiegħi u tagħkom, u postijiet normali biex imexxi din l-istorja tas-salvazzjoni. U għalhekk huwa importanti ħafna li intom tiftħu għajnejkom għaliex forsi Alla qiegħed jaħdem madwarkom u ma tindunawx. Jista' jkun li Alla qiegħed jaħdem is-salvazzjoni madwarkom, fikom u le ma tindunawx. Għax Alla tagħna huwa Alla qrib. Dan nixtieqek ninsisti ħafna fuqu f'dawn il-programmi li Alla tagħna huwa qrib. Ejjew issa nisimgħu silta sabiħa mużikali jisimha Int u jien fejn fiha ngħidulu mulej
niprova nifhem ir-relazzjoni ta' bejna t-tnejn. Imma int Alla li tista' kollox, jien bniedem ħdejk, ma jien xejn. Nisimgħuha. Niprova nifhem ir-relazzjoni ta' bejna t-tnejn. Inti Alla tista' kollox, jiena bniedem ħdejk minn xejn. Iżda xorta waħda inta lija mħabbtek tajb, u sal-aħħar nista' ħajtek fuq salib inti ssuk tajb. Iftaħ drijek u l-qana ġew waħdanek kien kunu żgur, ebda ħsara ma tilħaqna għax intana id-difensur. Inti bdilt il-mewt fil-ħajja għaw minn ġdid miegħek qatt naraw. Żomna f'dejk iva żomna qrib tiegħek, inti l-mezz li bih insalvaw. Nħossni jisni dajsa bla moqdir, mingħajr sens ta' direzzjoni, trid tagħmel fil-pron fik niftakar, jiet ħdejja kif kont wer, klimek sar jidwi f'udnejja, nibqa' ħdejk sal-aħħar. Iftaħ drijek u l-qana ġew waħdanek kien kunu żgur, ebda ħsara ma tilħaqna għax intana id-difensur. Inti bdilt il-mewt fil-ħajja għaw minn ġdid miegħek qatt naraw. Żomna f'dejk iva żomna qrib tiegħek, inti l-mezz li bih insalvaw. Iva zissemmija, kont qiegħda ninsisti u ngħidilkom li Alla huwa qrib. Qrib fejn? Qiegħed f'żewġek, f'martek, f'uliedek. Qiegħed f'dik li ma tantx iġġibek. Iva daqshekk qrib qiegħed. Qiegħed f'dawk ta' madwari. Qiegħed fl-istorja. U f'liema storja? Din l-istorja preżenti li fiha qiegħed qiegħda jien li qed tisma'. Ġesu Kristu mhux qiegħed biss fit-tabernaklu li forsi jista' jkun aljenazzjoni għal xi wħud, imma Ġesu Kristu qiegħed propju fija, foħħti, f'dawk kollha li niltaqa' magħhom, qiegħed ukoll fl-aktar ġrajiet sempliċi, fl-aktar nies qrib. Iva propju l-aktar ġrajiet sempliċi għattilkom, anki fuq ġeħta ras ta' telefonata, funeral, ma norqodx bil-lej, nemusa li tħallik imqajjem. Iva qiegħed fl-aktar ġrajiet sempliċi, l-aktar nies qrib li mgħallem fuq ix-xogħol, ħbibi, dawk li magħhom niltaqa'. Iva l-iktar nies qrib għedna. U dawn kollha jistgħu jkunu mezz kif Alla jasal fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Il-ħajja propju li qiegħda ngħix issa hija propju l-ispazju ħaj fejn nista' niltaqa' miegħu ma' dak Alla li qed jgħidli tħallix qalbek titħawwad, tinsiex jiena qribek. Għax kultant forsi tgħid jien ma narax lil Alla, imma Alla qiegħed hemmhekk, inti m'intix tinduna bih, int mhux qed tarah. Hija bħal dik il-ħuta li qiegħda fil-baħar u trid tara l-baħar. Qiegħda hemm qed imissa, qed tiltaqa' miegħu, qiegħed ħdejha qiegħda ġo fih. U hija ma tarax fejn hu l-baħar, tgħid il-ħuta. Ekku, aħna nagħmlu bħala qegħdin nowmu fih f'dan Alla mħabba u ma nindunawx bih. Ekku eżis semmija dan it-test li għadni kif rajtilkom mill-ktib ta' Rut mela rajna normalità kbira u għandna wkoll tbatija kbira, aks, emigrazzjoni,
Mart, imbagħad il-mew ta' 3. L-ewwel ir-raġel ta' Naomi, Elimelek, imbagħad iż-żewġ titfal, Maħlon u Kiljon. Moab, il-pajjiż tat-tama, isir il-pajjiż tal-uġieħ, bħalma ġara fl-Eġittu. L-Eġittu li kien il-pajjiż tat-tama sar il-pajjiż tal-jasar. U dan li qed ngħid huwa importanti ħafna għax id-tbatija eżissemmija mhijiex moħħlija. Id-tbatija li jista' jkun mart, li jista' jkun kritika inġusta ta' xi ħadd, li tista' tkun tajjira ta' xi ħadd, li jista' jkun ħarsikraħ għal xejn b'xejn fuqi. Tinsewx eżissemmija li id-tbatija mhijiex le moħħlija, għaliex hija propju l-ispazju ħaj fejn tista' tinħadem is-salvazzjoni. Huwa propju hemmhekk iva dik it-tbatija tista' tkun il-post fejn jien iktar faċli nista' niltaqa' ma' Ġesu Kristu li kontinwament qed itennili. Tħallix qalbek titħawwad, jiena qribek. Għax forsi meta kollox imur tajjeb, ma nagħtix każ ta' Ġesu Kristu, mentri fid-tbatija biex ngħidlek, irritu ma rridx, bil-fors indur lejn dan Kristu tagħna. Kien hemm patri tad-deżert li kien jgħidlu mulej marradni għax meta nkun f'sikti ma nagħtix kasek, meta nkun marrit niftakar fik, marradni. Anki Santa Teresa kienet tgħid mulej ibgħat li t-tiġrib għax fit-tiġrib niftakar fik. Kien nisimgħu dan il-fatt kemm interessanti li ikompli jurina kemm Alla juri ħlewwa u tenerezza mad-dajjef, mal-marit, mal-midneb. Jgħid kien hemm raġel u mar isaqsi lil wieħed patri anzjan u qallu missier, jekk nara raġel li smajt xi ħaġa ħażina li qed jgħidu li jura raġel ħażin, qed jgħidu fuq u jiena ma nafx naqbad nagħmel nilqgħux fil-kamra tiegħi, imma mbagħad jekk naf li wieħed huwa tajjeb dejjem niftaħlu l-bib tiegħi bil-ferħ. Qallu x'għandi nagħmel? Għandi nkompli hekk? Le hija qallu dan l-anzjan, qallu jekk lil dak ir-raġel tajjeb tagħmillu l-ġid għax tiftaħlu l-bib tilqgħu bil-ferħ lill-ieħor li smajt xi ħaġa ħażina anke u ħażin kemm hu ħażin, għandek tiftaħlu l-bib beraħ tiftaħulu għal darbtejn, għandek tilqgħu iktar bil-ferħ. Għaliex? Għaliex propju u l-iktar li għandu bżonn? Allura jekk ngħid jiena, jekk dan il-patri anzjan ta' bniedem tajjeb li kien, ta' parir lil dak li saqsih u qallu li għandu jiftaħ il-bib tiegħu beraħ u jilqa' bil-ferħ lil dak li sema xi ħaġa ħażina fuqu. Kemm jagħmel hekk iktar dan Alla tagħna li hu mimli tenerezza għal kull wieħed u waħda minna. Meta lili Alla jarani dajjef, meta jarani midneb, marit, jien xien, iva dan Alla iktar jiftaħli il-bib beraħ u jilqani bil-ferħ. Ftit ilu kont qed naqra ta' jgħidu li kull wieħed minna huwa marbut bi spaga ma' Alla. Issa meta nidneb jien x'nagħmel x'jiġri, jien naqta' din l-ispaga. Meta però nitlob maħfra, Alla x'jagħmel? Alla jerġa' jagħmel għoqda. Mela x'jiġri? Jiġri li jien qed nersaq iktar qrib lejn Alla. Issa jekk jiena nerġa' naqta' din l-ispaga għax nagħmel dnub ieħor u nerġa' nitlob maħfra, Alla jerġa' jagħmel għoqda. Jieħu paċenzja bija, jerġa' jagħmel din l-għoqda biex jaqadni miegħu. U x'jerġa' jiġri? Jiġri li qed noqrob iktar viċin ta' dan Alla. U allura iktar ma nitlob maħfra, iktar jiena qiegħed qiegħda qrib Alla. Jiġifieri x'irrid ngħid jien? Irrid ngħid li d-dnub din hija importanti li nisimgħuha tajjeb, għax id-dnub huwa l-iktar tbatija. L-ikbar tbatija mhijiex il-mart ta'.
L-ikbar dbatija naħseb esperimentajtu fil-ħajja tagħkom huwa id-dnub. Naħseb din il-kol esperimentajtuha. Id-depressions tagħna eżis semmija ħafna drabi minn hemm ġejjin. Id-depressions tagħna ġejjin għax aħna nirreżistu għar-rieda tal-Alla. Jien l-iktar li ngħejja meta nkun qed nirreżisti għar-rieda tal-Alla. Għax tejja tiġġieled kontra r-rieda ta' Alla, tejja tiġġieled. Żewġek jew martek pereżempju jgħidulek nagħmlu hekk jew immorru hemm u inti ma tarafx li hija r-rieda tal-Alla u tirreżisti, tiġġieled, tejja anke fiżikament, anke psikikament tejja. Ħafna drabi iva depressions minn hemm ġejjin. Mhux qed ngħid f'muni tajjeb li min għandu xi depression huwa xi midneb ta', imma ħafna drabi iva ikun hemm reżistenza profonda. Hekk nagħmlu tajjeb nistudjaw ftit lil nfusna. Mela kif qed naraw id-dbatija, id-dnub jaqtawlek nifsek, però eżis semmija. Hekk nissuġġerilkom ma tħallux id-dnub jaqtalkom nifiskom. Anzi, id-dnub użaw bħala demel, għax huwa demel sabiex ikabbar iktar is-siġar. Darba smajt li l-ikbar siġar fil-ġenna huma ta' dawk li l-aktar għamlu dnubiet, għax inqdew bid-dnubiet tagħhom bħala demel, ħalli s-siġar tagħhom jitilgħu il fuq. Saret fihom konverżjoni kbira. Ekku eżis semja qabel nagħlaq għax il-ħin tiegħi qed joqrob biex jispiċċa. Nixtieqkom ma tħallux id-dnub u dbatija jaqtawlkom nifiskom. Iżda żommu din f'moħħkom li id-dbatija mhijiex moħħlija imma hija spazju ħaj kif semmejna biex biha nistgħu nersqu lejn Alla. Hekk indawru ħarsitna spiss lejn dan il-mulej tagħna u nisimgħuh jerġa' jtennilna, tħallux qalbkom titħawwad, jiena qrib tagħkom. Nitolbu ħitina l-forza biex fit-tiġrib fid-dbatija li aħna għaddejjin minna ixini ma nħalluwix tiġi moħħlija imma nużawha kif verament użata Ruth. Jekk Alla jrid darb'oħra inkomplu fejn ħallejna dwar Ruth għax hija personaġġ bibliku li għandha ħafna x'tallimna. Hekk sakemm nerġa' niltaqa' miegħek bħallum 8 ijiem, insellimlek il-paċi miegħek. Mulej jisma'